L-aħbar żvelata f'nofs il-ġimgħa li għaddiet fil-programm Sorsi Informati fuq Net Television li ta' Kastilja qed iħejju biex jappuntaw is-sitt kummissarju tal-Pulizija f'temp ta' 5 snin biss minn kemm ilu l-Prim Ministru Joseph Muscat ħasdet lil ta' Kastilja. Dan għaliex ma stennewx li xi ħaġa hekk sensittiva li lanqas għadha tellet quddiem il-Kabinett waslet għand Net Television. Skont is-sorsi tagħna l-Ministru tal-Intern Michael Farrugia dabbar ċamata li f'kumment li tal il-Gazzetta illum ċaħat l-aħbar mingħajr ma' konsulta ma' ta' Kastilja. Is-sorsi jgħidu li fiskambju mqanqal Michael Farrugia sa ma' jara li x'ma kellux jiċħad l-aħbar ta' sorsi informati ġala darba ma' kienx involut fit-taħdidiet ma' Ijien Abdilla. Iċ-ċaħda tal-Ministru Michael Farrugia fissret li Kastilja se jkollhom jittardjaw il-pjan tagħhom li jagħmlu lil Ijien Abdilla kummissarju immedjatament. Dan waqt li għaddejja l-investigazzjoni dwar ir-rapport tal-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Boġeja fuq il-kumpanija E-Grant u l-kontijiet tal-Ministru Konrad Mizzi u tal-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keach Kembri. Ir-rabja ta' Kastilja l-Ministru Michael Farrugia ġejja wkoll mill-fatt li l-manuvra biex Ijien Abdilla jsir kummissarju tal-Pulizija kienet maħsuba biex tikkonċidi mal-pubblikazzjoni tar-rapport tal-inkjesta minn Joseph Muscat. Nifmu li malli dan ir-rapport ikun ippubblikat fl-intir tiegħu, irid ikun hemm qid iebsa u kapaċi biex tmexxi l-korp għal dak li se jinqala malli jaħorġu r-rakkomandazzjonijiet tal-Maġistrat, jgħidu s-sors informati tagħna. Sa dattant il-mument jista' jiżvela kif ta' Kastilja kienu diġà ħejjew diversi manuvri biex hekk kif isir kummissarju Ijien Abdilla ikollhom kontroll assolut ta' kif jitmexxa l-korp tal-Pulizija propju f'momenti delikati. Iffaċċat dan kollu jidher lil Ministru Michael Farrugia ħalih bil-kbir li fl-ebda moment ma hu qed ikun ikkonsultat jew informat b'dak kollu li qed jinħema f'Kastilja. U stat ta' fatt li Kastilja tinjora li Michael Farrugia u s'issa kienet iċċempel direttament il-Kummissarju tal-Pulizija Lorenz Kutajjar. Mhux l-ewwel darba li l-Kummissarju ħassu jisfen bejn il-Ministru Farrugia u Kastilja. Bl-assistent Kummissarju Ijien Abdilla bħala l-Kummissarju ġdid tal-Pulizija se jgawdu koll il-kummissarju attwali li se jenata rwol ġdid fiħdan il-gvern. Ijien Abdilla suppost li jinvestiga l-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff Keach Kembri u kien appuntat bħala investigatur ewlieni mal-Maġistrat Aaron Boġeja fl-inkjesta dwar il-kumpanija sigrita E-Grant minkejja li sal-lum baqa' ma ressaq lil ħadd quddiem il-qrati biex iwieġbu għal emilhom.